mal-190 ħaddiem tal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija l-MCST se jkunu qed jibbenefikaw minn titjib fil-paga, żieda fl-allowances u kundizzjonijiet oħrajn tax-xogħol. Dan tħabbar waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu Villa Bigi l-Kalkara e kif ġie firmat ftehim kollettiv mal-General Workers Union fil-preżenza tal-Ministru għall-Edukazzjoni, l-Isport, iż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kriftin Grima u s-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zoppardi Tanti. Il-kap eżekuttiv tal-MCST Silvia Xerri elenka kif dan il-ftehim se jnisser aktar serenità fl-operat ta' din l-entità waqt li se jiġbed aktar talent lejhom. Ftehim importanti ħafna, ċewe ftehim storiku llum għall-MCST fejn l-importanza hija l-ħaddiem u dritt li l-ħaddiem jaħdem f'ambjent seren. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja spjega x'tibdiliet se jkunu qed iseħħu permezz ta' dan il-ftehim. Parti żieda sostanzjali fil-paga bażika u żieda fl-allowances, daħanna konċetti innovattivi fejn ħloqna anki bħala ambjent tax-xogħol bilanċ bejn il-ħajja privata tal-individu u x-xogħol biex inti tagħti iktar ċans lil ħaddiema li jiżviluppaw u jkollhom ħajja dinjituża u ħajja tajba holistikament mhux biss fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru Grima tenna kemm importanti dan il-ftehim u kif għandna nkomplu ninvestu fir-riżors umana ta' pajjiżna. Huwa ftehim milli jirrispekkja dik li hija l-viżjoni tagħna f'dan is-settur partikolari għal darb'oħra din ninvestu fir-riżors uman, riżors li tant huwa importanti, tant huwa kruċjali sabiex nassiguraw illi s-servizz illi jiġi offrut ikun wieħed tal-ogħla kwalità imma fuq kollox nassiguraw illi l-ħaddiema jaħarsu lejn l-impjieg tagħhom bħala karriera. Is-Segretarju Parlamentari Zoppardi Tanti spjega kif il-Gvern jibqa' impenjat li jinvesti iżjed biex ikompli jsaħħaħ is-setturi tar-riċerka u l-innovazzjoni f'pajjiżna. Illum huwa investiment propju fl-atturi prinċipali. Il-ħaddiema, diversi ħaddiema jekk mhumiex tekniċi tal-maintenance operattivi, amministrativi importanti dan il-ftehim kollettiv għaliex se jippermettilna l-ewwel li nżommu l-aqwa talent li għandna kif ukoll se jgħinna nattiraw talent ġdid.